Hija gidba assoluta min qed jgħidha huwa irresponsabbli u m'għandu l-ebda ħsieb jew intenzjoni ħlief illi jagħmel ħsara u joħloq paniku għal xejn bħalissa il-pajjiż għandna 33,000 student illi ta' kuljum kull ġurnata tal-iskola jibbenefikaw mit-trasport ipprovdut b'xejn mill-Istat. Kien propju gvern laburista illi assigura illi ma jkunx hemm distinzjoni bejn studenti li attendu fl-iskejjel tal-gvern privati jew inkella tal-Knisja u llum il-ġurnata il-trasport huwa hemmhekk b'xejn għal kulħadd b'investiment annwali illi din is-sena li din fiha ħajkun qed ilaħħaq 63 miljun euro. Nassigura lil kulħadd illi l-viżjoni tagħna u l-ħsieb tagħna huwa propju li t-trasport jibqa' b'xejn għall-istudenti għaliex din hija għodda oħra li permezz tagħha il-familji tagħna qegħdin jibbenefikaw minn aktar inċentivi, aktar għajnuna u aktar support f'dak li għandu x'jaqsam bħala support fil-perkors edukattiv tat-tfal tagħhom.